da kiena inġennu lajka. Flaħar mill-axar jrid tidħol xi bomb xirmux lili ħadd terġa' tagħżel bru. Oħi, bejnietna, għax Alessandro tiegħi isu lox. Aw, ruħi! Jien domenka ta' Teletubi. Jien nista' like nidħol għall-Love Island, please. Aw, Domink, trid tidħol għall-Love Island? Ija, hi, taħseb li jdaħluni bomb xel like? Ifhem, ma nafx għax kien hemm pupazz bħala parteċipant. Ed bis-serjetà! Min kollox hemm! Niġerjan, Awstraljana, Spanjola, jekk ma jdaħlux lili, panik bin naqla, għal minn il-Maltija like! Le veru jekk qiegħda hekk. U jien bil-Malti like nkellimhom ta' li nagħmel kultant indaħħal like! U kurzita, min joġbok liktar ejja? Jien għal dak daqs tiegħi. Mela kemm għandek żmien? Le! Daqs tiegħi mit-tul! Ġejk! Se toħodu l-allura! Mela, dak jiena inġennu lajka! Taf li qed ninnota ħaġa ħa nara ħares li jasew. Eh, inti x'baftit lill-Lenja? Il-qormija! Kulħadd hekk qed jgħid li like u hija ikollha plastik u jien kollha drappu fowm. Ħallejtek jak. U jekk taħsbu li Dominka għandha tidħol fid-dar ta' Love Island, mela allura ħallu l-kumment tagħkom hemm. Jiena jekk ma titħolx f'Love Island, nirranġala ndaħluha fil-villa ta' Love Island. L-episodju ta' Love Island ikun kuljum fis-seba fuq stradariali.com, ġifi titlu fuq il-Facebook, TikTok, tistgħu titlu fuq il-YouTube, titlu fejn tridu ma fuq il-television mhuwiex. Sewwa? Għax qed tifittxu hemm min-nista jien. Għafsu like, share, subscribe, nitridu. L-importanti illi segura. Issa, Mattias kellu til-konverzazzjoni ma' Kiana għarfti. Like ma nitx noqgħod niġġieles ma. Efe, minn ħajt minn għala zgur, minn des la violent, għamil verta. Le, ma xe. Emma fil-verta, jek ta' proċa xabmu tajjeb, ta' kifu. Dejem kun respectful, emma mbatt jiddependi l-persuna jek mux jattatik l-istess level. U Vanessa l-Espanjola tinduna li għetti parla ħafna ma' Kiana, u fil-fat, tejdlu. How is the name? With Kiana, Kiana as well. Yeah. You speak a lot with her? Yes, I speak a lot with her because I think when I speak with her, she tries to match my conversation. Hey, Pjari. Oh, bro. Aw, li l-ekrit, intaf li Mattias qed joqgħod iparlalek ma' Kiana. Weja, bro. Onestament, li ma għandx toġobni, bro. Qed lek min personal trainer. Min se tebqa' hekk, ma jogħġbok ħadd. Tajb xari, bro. Uwija, fimni, onestament, ikk... Tajb xari. Iva, imma ismani, moħħo kem ma xtajħdu jidek, ta? Uwija, jistaj għamlu jiridu, fimni, jena, fl-ħar mill-ħar jgħi tidħol xi bomb xi mhux lili ħadd terġa' tagħżel bru. Qed lek li imparti promoter? Għadi parti ġej? Ara, ħallija nitkellmu fil-ġranet li ġejjin. Tajb xari. U għanna problem uħra. Alessandro ta' Ilenja, bil-kem qed tikellima u qed taqbżilha, ja? Għazif elektronik il-vivim jew opzjon. Għax għandu, għax zaħiru, għax zaħir. Ija vera ħelu minn, vera vibju. Ħana jgħidlek qed lu vibju aktar minn Alessandro tidher il-ħaġu. Ma ti vajbja. Is-Silenja qed titfa' għajnija mhux biss fuq ħadd jor imma fuq kulħadd. Aw he kemm it-tuni vibe, kemm it-tuni vibe! Kif qed tħossu? Sizzli! Jisek int waħda mill-iktar li tbiddel bħala kif ngħidwa. Vibe? Eh, diki, diki. Oh, bejnietna. Għax Alessandro tiegħi isu lox. Ej! Mbagħad allura għad l-Alessandro isu lox, u mbagħad daħal Edward u beda joġobni. Immissa isu iktar qed inmur lejn iż-żgħir kion. Top tbiddel u inti. Hi,
jiena nħobbi nbiddel u żgħiru ġobni ta' u mhux huma bdejx ikellimni tiegħi. Imma ma tarah żgħir wies għalik ngħid. Ħa ngħidlek hi, li rġiel għalkemm ikunu kbar, xorta waħda jġibu ruhom ishom żgħar, allura might as well hi, nintefa maż-żgħir mal-ewwel. U isma'. Meta tħares li ġismu, ngħidlek mhux kollu żgħira. U dak kien episodju ieħor ta' Laugh Island. Għada nerġgħu niltaqgħu fis-seba' fuq stradareali.com. U għalmenu tagħna ma jdumx sal 11 nofs ta' billej u r-riklari ma jtelfuhomx. Issa bħas-soltu għandkom ir-rigal li tistgħu tirbħu din id-darba badna web mill-parteċipanti u ħbejni jgħulkom f'nofs l-sponsors. Għajdunna minnu.